Il-kurċifiż barokk fil-Knisja tad-Duluri f'Tal-Pjetà u maħdum fl-injam u x'aktar imur lura l-aħħar tas-seklu 17 jew bidu tas-seklu 18. Il-konservatur u restawratur Pier Buġejja spjega li issa li ġie restawrat qed issir riċerka iktar dettaljata dwaru. Il-kwalità tiegħu hija kwalità tajba ħafna u life size, jekk wieħed josservah mill-viċin għandu ħafna features li jagħmlu bħala skultura tajba ħafna. Għandna l-ewwel għandna anke x-xewka li ħirġa fuq l-għajnejn ta' Kristu, xi li tiġbaħ il-kurċifiss ta' Ġesu, fejn għandek l-imsimer, fejn għandek il-ġisem qed jintelaq il-ġilda hemmhekk maħduma b'mod naturali ħafna. Spjega li ma' snin saru diversi interventi fuq dan il-kurċifiss bil-konsekwenza li jinżebaħ b'mod amatorjali. Għamilna X-rays biex naraw kif inhu minn ġewwa, xi ħaġa interessanti hu li ma tantx użaw ġonot, ġifieri dik ukoll tgħin anke tal-kwalità, ġifieri l-kummissjoni ta' dan il-kurċifiss kienet waħda tajba. Imbagħad saru t-testijiet ta' tindif u bdejna ninżlu lejer u bdejna naraw dak nistabbilixxu il-kulur l-oriġinali li huwa totalment differenti. Il-kurċifiss kellu wkoll sarat ikkawżati mill-insetti u mill-umdità fil-Knisja li qiegħda taħt il-livell tal-baħar. Idejn Kristu kienu qed iżommu bil-firdi ferru u għalhekk ir-restawr dam sentejn. L-anzjani tal-inħawi jgħidu li San George Breka kien devot tiegħu. Ir-restawr ġab lura l-ħarsa devozzjonali li kellu kif qalilna l-benefattur Richard Palmer li għandu 97 sena. Li se jżommni ferħan sentir. Għalli jena da petada jena when I'm gone, marriċ ngħid deġa mur I'm gone already, I'm counting my days, imma insomma, ngħid ħallejt xi ħaġa utili, għax altrimenti ma għandna xejn f'did-dinja. Hekk ma tagħmel xi ħaġa li tħalli soda warajk, what's the use? Iddedika r-restawr lil memorja ta' Martu Mary u bintom Lorna għallinna li l-Knisja kellha rabta ma' familtu. Aħna mill-belt, noqogħdu Tal-Pjetà, però hawnhekk kelli n-nannu tiegħi. Jiġifieri dil-Knisja jiena ffrekwentajta mindu kelli 7 snin nis-salaj. Konna evikwati meta waqtilna d-darba tu għalina biex tawna shelter hawnhekk u domna ftit biex ħażin. Ir-restawr ġie inawgurat b'qudiesa konċelebrata mill-Arċisqof Emeritu ta' Durres Tirana l-Albanija, Monsignor George Frendo.